Il-lejla tajba ħbib tiegħi u ftit tal-minuti wara li tintem il-logħba bejn Juventus u Sassuolo fl-Allianz Stadium ta' Turin li ma logħba l-Bianconeri rebħu bl-iskor ta' 3-0 sabiex mill-ġdid jersqu żewġ punti taħt il-kapolisti Inter u iżommu il-punti ta' vantaġġ fuq it-timijiet ta' warahom speċjalment il-Milan illi fit-tmiem il-ġimgħa swow il-post ta' Mourinho fuq il-bankina ta' Roma u rebħu l-onkli ta' wieħed. Naddi għall-logħba ta' Juventus illi mhux ħanejt kemm jinkiesa ma logħba li ok, Sassuolo kellhom l-azzjonijiet tagħhom kien hemm żewġ azzjonijiet tal-inqas li kien il-goalkeeper Szczesny li salvana biss però Juventus kellhom prestazzjoni mill-iktar konvinċenti li żewġ goals fl-ewwel taqsima mid-distanza literalment huma picture goals wieħed isbaħ mill-ieħor skurjati mill-Serb Dusan Vlahovic illum nistgħu ngħidu Dusan is on fire, mhux Pioli is on fire. U it-telet goal, il-goal li issa tgħid is-siġilla prattikament ir-rebħa wasal mis-sostitut Federico Chiesa. Baqa' 18 il-logħba għal tmiem il-kampjonat jiġi qbiżna nofsu jgħidu li biex ġej. U ftit tal-ħin qabel logħba ġunto li qal illi ħajati fiduċja lil dat tim illi fl-ewwel 19 il-logħba ġie f'nofs l-logħba tal-kampjonat kiseb 46 punt. Nifhmu x'inhu jgħid biex ma jħawwaġġ l-organiku tat-tim u Juventus illi fil-ġranet li ġejjin ħadu żewġ plejers, il-Lazic, il-Montenegrin Azic u l-Diallo li ħadduh minħalq l-Inter illi Diallo tardja ftit għax hemm xi affarijiet burokratiċi li jridu jingħalqu barra minn hekk irid ikollhom iktar likwidità. Għamilna parentesi żgħira kif qegħdin fjanna dwar il-merkato u ħan irritorna lura għall-logħba billi nibda nitkellem dwar il-Paġelle fejn Szczesny ħaqqu vot ta' 7 illi żamna u jew żamm iktar minn hekk il-lasta mhux mittiefsa b'żewġ saves partikolari u bekk patta għal dnubietu li sal-lum 16 Jannar il-logħba away fil-Mapei Stadium kienet l-unika telfa li ġarbu Juventus issa fil-kampjonat. Rugani u 6 miġdijt meta jilgħab Rugani nara li t-tim Juventin verament issetjat. Ġieri mhux ngħid meta jilagħbu l-oħrajn bħal Gatti u hekk ma jkunux. Forsi Gatti xi kultant naqra mferfex ma Gatti huwa difensur x'aqba ngħid kbir. Gatti li ta' min jgħid li llum kien sospiż. Bremer 6.5 letteralment il-preżenza tiegħu kienet massiċċa u dak li jkun jibsa kważi jgħaddi meħdeħ. Il-Captain Danilo bħal Bremer għandih 6.5 kolli ngħid illi lab logħba fejn għadha dmiru iktar minn tajjeb fejn il-plejers li kien hemm il-klijenti tiegħu prattikament ma kellhomx ħajja faċli il-lejla. Dik kienet dwar id-difiża Cambiaso illi jiena fl-opinjoni tiegħi kellu logħba tajba ħafna ukoll. Kellu ħafna ġiri letteralment mutur u ta' min jgħid
li mbagħad ġie sostitwit minn Aleksandrov fis-87 minuta li mhux ħantih vot. Miretti ma tantx ikkonvinċini, 5.5 tilef ħafna blalen u rebaħ il-fawl li minnu Dusan Vlahovic, Peter Josh Xibka, it-tnejn b'xejn kifet. Sostitwit Miweja li mhux għax mara aħjar minn Miretti 5.5 oħra li letteralment parti li kien impreċis tilef ċans faċli ħafna ta' go fit-tieni taqsima. Locatelli ħaqqu seba' l-preċiżjoni fil-lob tiegħu hija xi ħaġa ta' min jirrimarka u li minn hekk assist ieħor wara l-assist li kien ta' fil-Kuppa Talja. Rabiot, sitta forsi ma kienx l-aħjar logħba ta' ta' Rabiot dan is-staġun ma' Juventus, però jidher li qed jirkupra wara l-inġeri li kellu. Għalja Kostic ċiqfa d-dizappunt tal-istaġun, għal kontrarju ta' McKennie l-lum kien sospis Kostic d-dizappunt 5.5 minn ġdijt mux nara ritorna fil-level ta' l-istaġun preċedenti sostituit mill-Inglis Elling Junior 9 minuti mitmim li mux ħajmu vot. Vlahovic inti bejt 8.5. Vlahovic ġellum literalment patta ta' meta ma kienx qed jiskurja 8 u żagoti jew fil-kampjonat u jalla mentalment jieqpa hekk għax konvint li dik xi ħaġa psikoloġika kienet li u jsib ix-xibka mod regolari kompli tgħinu biex nittamaw li fil-lob li ġej isib ix-xibka b'mod iktar spiss. Sostituit minn Milik mux ħantem vot. Jildit 6.5 forsi kellu logħba nqas brillanti mis-soltu, biss però xorta edha dimmiru u kienu tlafna għal kawża tat-tim. Chiesa ħaqqu seba li sostitwixxa li Jildit daħal bi grinta li ma bħala u anka finalment fid-89 minuta s-siġilla ir-rebħa kif qed iktar preċedentament f'dan il-video, Allegri ħaqqu seba' wara din ir-rebħa li kompla iżid il-pressjoni fuq l-Inter. Allegri li tefa' battuta li huma biss l-Inter li jistgħu jitilfu u l-Juventus qegħdin hemm biex jiddefertu u jieħdu pjaċir jilagħbu. Sa l-istorja twila mbagħad naraw fl-aħħar x'ħajkun ir-riżultat. Jiena qabel intemm żewġ affarijiet u żewġ affarijiet importantissimi. Waħda li l-messaġġ tas-soltu li l-video tiegħi tistgħu issibuh fuq YouTube minn hawn ftit tal-ħin ieħor jiġifieri madwar si oħra. U li minn hekk iktar ħaġa importanti hija li nhar il-ħamis jerġa' jirritorna botta u risposta dwar il-kampjonat Premier, jkun żgur programm interessanti ħafna, nħeġġiġkom tisimgħuh u fil-jum tal-ħamis anke tagħtu l-opinjoni tagħkom dwar dak li jkun qed jintqal. Jiena għallejla ħantemm hawnhekk fejn u alla fejn forsa Juve għall-jmiss ħbieb saħħiet.